Għax l-apparenzi jingannaw, parram il-jista jispiċċaw, jekk tippersisti inti tkun li trid. Jekk tħossok li għajjejt wara kemm laħti għaddejt minn tbagħti għaliex ma rridx iċċedi. Il-valuri li hemm fik anke mol il-prezz għalik biex ma dik it-triq tassew żammejt il-prinċipji l-ewwel int ħabbejt. Trid tibqa' dejja ma tibżax u li kisrek ma tismax u tara żmien jagħtik raġun mill-ġdid għax l-apparenzi